Familja tista' tgħodda b'waħda wara li t-tifel tagħha ta' xar snin kien għodu mar id-dinja l-oħra kif faga f'biċċa laħam tat-tiġiġ li kienet jiekol. Il-każ li ġara l-ġimgħa wara nofsinhar seħħ f'dar f'Ħaltarxien meta t-tifel bela biċċa mdaqsa ta' tiġiġa mal-ħobs. Ġara tal-familja spjegat x'ġara e kif semet l-ajjat fil-mument li t-tifel beda jifga fl-ikel. Xin wasalt insib it-tifel li dan kien aħmar nar kienet jifga u ovvjament kien hemm kommozzjoni minn familjari. Basikament bil-ftit affarijiet li naf mill-first aid qabadt intih kemm nista' fuq daru biex nipprova nċaqlaq dik li kellu waħla. Però sakemm ħriġt barra nisma' s-sireni u rajt l-ambulanza baqgħet nieżla u qed ħanoħroġ f'nofs triq biex ngħidilha biex tiġi lura. U meta ovvjament ġiet l-ambulanza niżlu jiġru u ħallejt f'idejhom. U grazzja tal-Alla mar kollox biċċ il-ġid. Il-fatt li storja bħal din spiċċat biċċ il-ġid kien ir-riżultat ta' intervent f'waqtu immedjat mill-infermiera li marru permezz ta' ambulanza miċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid. Wieħed mill-infermiera spjega magħna kif huma waslu 2 minuti wara li ntalbet l-għajnuna u qal li kien hemm numru ta' fatturi li għenu biex it-tifel salva minn ħalq il-mewt. L-importanza tal-ambulanza hekk huwa kif bħal każ tal-biera huwa importanti ħafna. Il-fatt li anki sibna kooperazzjoni fit-triq ġifieri ma sibniex traffiku għenet ħafna wkoll. B'ton li l-infermiera l-oħra li tat l-għajnuna f'dan il-każ spjegat il-motivazzjoni tal-infermiera li għatu qalbhom biex isalvaw il-ħajjiet. Biss għalina just another day at the office bħal meta tmur tiġbor anzjana li tkun ilha 4 sigħat kies ħamal art jew xi ħadd qed jaqta' nifsu u teħlu ossiġnu biex jieħu nnifs aħjar. Ġifieri aħna da xogħol nagħmluh kuljum. Intant kif spjega tant tajjeb Ġesmond Mikallef li huwa inkarigat mis-servizz ta' għajnuna b'emerġenza minn Raħal Ġdid, qal li minn mindu ddaħħal dan is-servizz ta' ambulanza inqas minn 2 sentejn ilu kien hemm kważi 4000 sejħa ta' emerġenza. Buħud minnhom kienu sejħiet fejn annatat għajnuna vitali lil nies f'kundizzjoni kritika. Fis-sena 2016 attendejna għal fuq minn 1600 każ. Id-domanda żdiedet fil-2017, żdiedet bajtiet iktar b'sejħiet ta' emerġenzi l fuq minn 700 każ ġifieri libna l-2000.